Il-Partit Nazzjonalista tant jinsab politikament id-disprat u medi fil-politika tal-passat li spiċċa jivvinta gidba dwar it-tnaqqis fit-taxxa. Fis-sqarrija l-Partit Laburista fakkar li dan it-tnaqqis beda jingħata lin-nies fl-2016 f'miżura li kienet saret biex aktar nies gawdew mir-roħs fit-taxxa wara li l-Gvern kien diġà implementa l-wedi li l-Partit Nazzjonalista ma wettax. Biżewġ miżuri f'daqqa, kulħadd beda jgawdu minn traħis fit-taxxa u eventwalment beda jingħata wkoll ċekk ta' rifużjoni biex in-nies jibqalhom aktar flus fil-but. Min illum jaqla 25,000 u jagħmel dikjerazzjoni singola qed jibqalu 645 euro fil-but, 560 euro jekk ġenitur u 230 euro jekk tkun komputazzjoni ta' miż-żewġin, dan meta mqabbel mal-2012. Min jaqla 30,000 euro għandu 1,145 euro finqas spis ta' taxxa jekk jagħmel dikjerazzjoni singola, 1,060 euro jekk hu ġenitur u 240 euro jekk tkun komputazzjoni miż-żewġa. Iktar minn hekk ġenituri li kien jaqla 10,000 euro fl-2012 kien iħallas 105 euro. Illum dawn in-nies ma jħallsu ebda income tax u jieħdu ċekk ta' 135 euro li jfisser li marru 240 euro aħjar mit-taxxa biss. Dawn l-eżempji nataw fl-isqarrija tal-Partit Laburista li fakkar kif il-Gvern ħalla aktar flus fil-but u allura din hija prova oħra tal-gideb tal-Partit Nazzjonalista. L-isqarrija kompli tajt li l-Partit Nazzjonalista qed jerġa' juża l-politika tal-passat kif għamel sal-ġimgħa l-oħra, meta l-Gvern reġa' wera li huma n-nies u se jħalli 70 miljun euro oħra fil-bwiet tan-nies bl-inizjattiva ta' tax refund u ċekk addizzjonali.